Fl-ewwel jum ta' Mejju l-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar żewġ proġetti mirati speċifikament għan-nofsinhar ta' Malta. Dan għamlu fiż-Żejtun waqt attività organizzata biex jitfakkar il-jum dedikat lill-ħaddiema. Il-Prim Ministru qal li d-deċiżjonijiet tal-ħolqien tax-xogħol jeħtieġ jittieħdu għaliex mingħajrhom il-pajjiż ma jistax jimxi l quddiem. Meta konna qegħdin nitkellmu ma' investituri illi fi żmien li ġej ħankunu qegħdin nħabbru l-investiment tagħhom għal proġett edukattiv kbir għal pajjiżna, tlabnihom biex minflok iħarsu lejn żoni oħra tal-pajjiż għal dan il-proġett edukattiv u tal-ħolqien tax-xogħol b'mod sostenibbli iġibuh fin-naħa t'isfel ta' pajjiżna, iġibuh fis-sawt ta' pajjiżna ħalli noħolqu ix-xogħol fis-sawt kif ixraqilhom in-nies tan-naħa t'isfel. Il-Prim Ministru għaraf li sar ħafna n-nofsinhar ta' Malta, fosthom investiment fil-qasam mediku fi Smart City, l-eluq tal-Power Station tal-Marsa, l-investiment f'Power Station li se titħaddem bil-gas u l-proġett ta' Schreiber li se jgħin l-oqsma ambjentali u soċjali f'pajjiżna. Iżda se jsir aktar. Nixtieq nħabbar li l-Gvern ħajkun qiegħed jibda proċess li permezz tiegħu ħankunu qegħdin niftħu park nazzjonali naturali fin-naħa t'isfel tal-pajjiż ħalli bekk inkunu nistgħu nagħtu id-dawdija tal-ambjent naturali lill-familji Maltin u Għawċin anke f'din in-naħa tal-pajjiż. L-enfasi fuq in-nofsinhar ta' Malta qed iseħħ wara li l-Gvern iffoka fuq in-naħa l-oħra tal-pajjiż, il-Gżira Wċija. Meta kellna proposti ta' investiment, meta kellna iċ-ċans li nġibu films kbar, li niftħu skola medika, li naraw fejn ħadku qed tiftaħ kumpanija tat-teknoloġija, l-ewwel ħsieb tagħna kien li dawn imorru f'Għawdex ħalli nagħtu futur ġdid lil din il-gżira. Il-Prim Ministru fakkar li filwaqt li taħt amministrazzjoni preċedenti kienu nħolqu biss 18 post ġdid ta' xogħol f'Għawdex, dan il-Gvern ħoloq 500 f'sentejn biss. Min ħaseb li l-proġetti ħajispiċċaw la spiċċat il-kampanja elettorali tal-Kunsilli sejjer żbaljat għax dak kien għadu biss il-bidu.